Biftie, Andi, ahbar, kbira, eżagġerata, straordinarja, għalikom, jenu l-bibtijaj li tant nossu li maħħom tant namel. Affariet li huma qalbi se namel xi ħaġa oħra li hija l-aktar proġett qabli ambizzjuż sissa u dak il-proġett jismu il-każin li kellhom il-dibattiti tal-Oxford Union. Are you telling me that if Liz Truss said you had to go to war and die, you'd do it? Xi mod b'suċċess jabu l-kultura tal-każini Maltin. A man who lies with another man should be stoned. U stoned mhux bejb sigaret. X'għamlu ħanibbenju għall-bibja? X'ħanamlu ħanibdew ħaġru minnu gej? Nu jagħmlu lejl ta' kopolazzjoni feroċi, tenaċi u qalila tissawwar tarbija. U dik it-tarbija jkun jisima' il-każin. Il-każin huwa serje ta' dibattiti tnej kontra tnej, bija fin-nofs moderatur niżgura li kulħadd ikollu l-opportunità li jgħid tiegħu u li jgħid tiegħu sew l-udjenza tajt tagħha tistaqsi l-mistoqsijiet li tixtieq u mbagħad permezz ta' app tivvota min fl-aħħar mill-aħħar taħseb li kellu raġun. Il-każin miegħi mat-tim kollu tal-podcast ta' John fuq GoTalkies minn April li ġej hija minn hemm.